Tlet Maltin identifikati mill pulizija Taljana bħala Joseph Sherry ta' 43 sena, Michael Aquilina ta' 36 sena u Kert Bohaġar ta' 25 sena ġew arrestati mill gwardja di Finanza Taljana ftit wara li waslu b'mod klandestin 19 il-immigrant illegali f'Ragusa ma' il-lejta bejn il-ġimgħa u s-Sibt. Le imbarcazioni intercettate, la prima con un gruppo di 19 stranieri, mentre un'altra imbarcazione è stata eh, fermata dopo un inseguimento e sono stati arrestati tre scafisti eh, di nazionalità maltese, sono accusati di favoreggiamento dell'immigrazione clandestina, resistenza a nave da guerra e tentativo di speronaggio. Minn stħarriċ li għamil favorite news jirriżulta li tlet maltin ħarġu minn Malta xaktarx minn l-akwati tal-mistra bi speedboat twila madwar 15 metru ma'mra berba moturi gbar ta' 250 horsepower il-wihet. Abbord di speedboat, 16 immigrant illegali xaktarx mill eritreja 18 ir raġel u mara. it tlet maltin irnexilom jaslu sa' punta braketto mal-kosta tal-provinċja ta' Ragusa u nizlu l-immigranti sa waslu mal kosta u nizlu l-immigranti kollox kien miexi ħarir, izda bla mistenni waqt li kienu se jirriturna u Malta interċettatum patrol boat tal guardia di Finanza. It-tlet Maltin it-tantaw jaharbu, izda wara li l-Gwardja di Finanza segwitum veloċita gbira l-kwazi sija u nofs u anka ġaw tiri ta' fl-ajru, li speedboat ġiet imblokata blajnuna tal-anċa militari tal-Gwardja Kostiera ta' Pozzallo. Joseph Sherry, Michael Akurina u Kert Bahajar ġaw arrestati u daħlu Pozzallo mill investigazzjonijiet li saru ir li fil-GPS tal-speedboat instabu memorizzati postijiet oħra madwar il-kosta ta' Ragusa u anka post viċin li kata f'Agriġento. Il-Pulizija għalu li muxet jeskludu li kienu l-istess Maltin li għamlu vjaġġi oħra illegali fsqallija e kif ir rizulta li f'dawn il-postijiet saru zbarki oħra ta' immigranti. Skont il-Pulizija Taljana, tlet Maltin et jinżammu responsabli bħala l-organizzaturi ta' vjaġġ klandestin.